Il-jum it-tajjeb bibtijaj Milanisti u anka mhuwiex, ovvjament illum ħan niddiskutu partita li kif jgħidu ċilaxxa l-amaro imbokka, dan għaliex jiena pretendejt li wara li tagħti erba' lill-leaders tal-klassifika Taljana u leaders sodi illi bażikament ilhom irrebħu l-kampjonat minn frar, mhux uffiċjalment imma kważi, imbagħad tiġi dro bir-rispett kollu f'San Siro ta' mingħajr gows ma' Empoli. Issa, l-Empoli huwa tim li il-kbar timijiet kbar batew miegħu bħal ngħidu aħna l-Inter li tilfu home ma' dawn l-istess tim u xejn wara li kienu ġejjin mir-rebħa ta' Super Cup kontrina li b'xejn f'Rijad. Waqfu koll il-Fjorentina li għaddejjin minn fażi brillantissima minn is-ser żbar 11 riżultat konsekuttiv, 10 rebħiet u draw waħda, propju mal-Empoli. 10 rebħiet u draw qegħdin nitkellmu bejn Koppa Italja, Kampjonat u Europa League, Conference League, però huma xa rebħiet jew 11 rebħa konsekuttiva. Waħda biss mhux rebħa mal-Empoli. Ġirdin statistika miġbura minn ħabib tiegħi Glenn Kallus nsellimlu li huwa supporter ta' Fjorentina u dal qed nitkellem ovvjament għax qalu li hu. Jekk mhux 10-11, ġuru waħda minnhom 11 jew 12 insomma. Waħda minnhom xi ħaġa. Però żgur draw waħda u propju di-draw 11 fil-fatt għadu kif għalli l-10 rebħa konsekuttiva kienet li kieku rebħu ma' Cremonese fi Koppa Italja kif fil-fatt tagħmlu. Għalli kienet 10 rebħiet konsekuttivi, 12 riżultat konsekuttiv, waħda draw, ġifieri 11 rebħa u draw propju kontra l-Empoli. Issa, aħna kellna nirbħu l-bieraħ 100%. Kienet l-logħba li kellna nirbħuha, prestazzjoni kienet mhux ħażin, mhux bħal meta ngħidu labna logħbiet illi isna asħarġna l-logħba, il-bieraħ le, il-bieraħ it-tim rrid jirbaħ u kien hemm momenti fejn konna se niskorjaw. Sejf stajjeb minn dal-goalkeeper Perizan li huwa r-reserve goalkeeper ta' Vicario. Sewa, mela l-mina reserve goalkeeper għandna ta' Taruzanu li għamilna xahar m'għandix fejn niftakar ma ħriġniex minn naħabba wiċċu. U daw għandhom reserve goalkeeper l-Empoli lil dan Perizan li huwa tajjeb kważi daqs Guglielmo Vicario li huwa t-titolar indiskutibbli tagħhom. Il-Monza reserve goalkeeper għandhom il-Kranjo. Dawk kienu kollha titolari mat-timijiet tagħhom. Kranjo u Vicario kienu fil-fatt l-ewwel u t-tieni goalkeeper tal-Cagliari. Għal min jiftakar. Issa spiċċaw Vicario jilab titolar mal-Empoli u Kranjo second goalkeeper tal-Monza, ma insomma ma importax. Mela, rrid inkompli ngħid illi din il-partita kienet logħba fejn il-Milan kellna niskorjaw f'ħafna drabi, kellna wkoll penalti ċar fawl ta' Fazzini fuq Teo Hernandez li dan der ċarissimu li ma miss il-ballun imma miss Teo ovvjament ħaddem moħħu illi daħħal siequ kif rasiq Fazzini dieħla u antiċipaħ dak huwa ħanajdu hekk cheating in inverted commas tal-attakkant li ħaddem moħħu l-makakkizmu tal-attakkant li ħaddem moħħu li daħħal siequ biex Fazzini jħodlu siequ mhux il-ballun. ċara kienet laħa siequ bissa aħna l-aħħar penalti li ġie moti lill-Milan f'San Siro kien fl-ewwel logħba tal-lig mal-Udinese. Min dak inallaw labna kemm? 14 logħba f'San Siro u ma natajniex penalti wieħed. Alla jbierek. L-uniku penalti li inatajna tħassar ngħidu b'mod regolari għaliex jidher li Ebuehi ma miss il-ballon bideħ għalkemm jirrajtu missu però skont ir-referi Mercenaro li bir-rispett kollu leħ għandna nagħtaw referi naqra aħjar minn Mercenaro ħadd ma jafu, issa taf il-qudiem ikun referi tajjeb, però li sadu fil-bidu. 12 logħba tiegħu fis-serja tieħ il-Milan. U ejja, dejjem allura aħna dejjem fl-imbarazz ta' referis bir-rispett kollu lehom. Ma somma, Salafar meneċi. Il-gol ta' Xiru tħassar b'mod regolari, ivax, veru ħadu bidu, ħadu isubaw, ek, jowaw, u ma għatejdu għaw jina li għabaw. Pero jena jgħidu li bil-regolament sewa kellu jitħassar. Imma l-penalti ta' tejo kien. Issa jena minix nġib skużi, u ta' nisma, u għaja ċomba l-penalti sħassemmi, imma l-penalti kien. Li kiku dak il-penalti jenata, u skur jena dak il-ħin, il-lobba kienet tinbidel, u kollha nirbħu żgur. Anzi kollha nagħmlu t-tieni gol. Għax aħna biżdejna nilagħbu, l-Empoli hemm jistennew. Mill-bqija
ġizlatan. Smajtuh naħseb. Mill-bqija kienet partita fejn Pioli ddeċida li jilab l-Origi u Rebic. Chris, kopajt Chris, sieħbet tal-Liverpool. Meta għat li ħadna plejer kbir Origi kellek żbalta. Inkella naħseb li tajtuna ieħor u għamiltuh bil-format Origi ma' wiċċu għax. Assolutament, jekk dak għalik huwa plejer, jiena li għal-ikbar flop li kanna f'dan il-transfer market. Dukatolari le, dukatolari ma jilabx. Origi l-bira għalab titolari, ġa? Xej, dizastru. Plus, li Ketelana għandu 20 sena, Origi għandu 27. Rebic, il-bir ħadċaqla naqrata fej s-soldu, pero xej kbir. Kif tista tħalli? Zlatan? Zlatan? Kif tista tħalli? X'kienet jobrux. Kif tista tħalli? Laqwa player li għandek. Zlatan! Iqaf. Kif tista tħalli player? Skużawni da. Kif tista tħalli player? L-aqwa plejer tat-tim barra għal 70 minuta. 70 minuta. Lilu u li ġiru. Jimma jinteressanix għandu 36 sena. Dalla bil-lob kolla qabel il-World Cup, bil-World Cup kolla u fil-World Cup skur 4 gols. Dan li għandu 36 sena. La għandu l-istamina nilabu. Issa mbagħad tkunu tnejb minn fuq half time nbidlu ġiru u nserħu. Mela le? Pero ma tistax ġieħ minn hemmen fuq. Tħalli barra li ġiru u l-lejaw f'salt biex tilab ir-Rebic u l-Origi. Jina li għadi daqs daqwa li għamel Pioli. Xeba jagħmilha u xeba ma jġibx ir-riżultat. Kull darba li labu Rebic u Origi fl-imkien il-Milan ma rebħux. U dinja statistika kera ħafna. Però ma nistax nifhem x'inhu jistenna biex jinduna. Mil-bqija, kena niskurjaw kif ġaħet, għal darba 2-3, il-goma wasalx, tlifna 2 punti. Il-lejlem il-partita Lazio Juventus, illi stajna nigwadanjaw minna għaxħat minnu kien ħajfaq l-punti, pero ma nigwadanjaw xej. L-Inter fallew punti l-bir, 2 punti l-bira ġew dro ma Salernitana wed bwieħed, aħna kellna ċans nigwadanjaw l-punti fuq, ma m'għandniex innix laqas. Basikament, ħanuża kelma daqsxejn iktar Maltija, fottejna partita. Imma ma importax, ġratek. Nitkellmu wara l-partita man Napoli tal-UEFA Champions League illi naħseb illi għalmenu nittama illi l-Milan inkunu aħjar, pero nfakkar illi man Napoli ilna ma nirpu mill-2014 fil-kampjonat u fil-Koppa Italja irbaħna waħda biss fil-2019 bid-doppjetta ta' Pjontek. Ġifieri man Napoli hom dejjem tkun partita jibsa, biss qed nispera lil Milan nilabu logħba tajba u nippruvaw nġibu riżultat kontra l-Partenopej. Għalhekk ħanħallikom, nixtieq nawguralkom minn qalbi lilkom kollha lejt it-tajjeb lilkom u l-familji tagħkom. Niltaqgħu wara lejt għal partita kontra n-Napoli tal-UEFA Champions League kwarti tal-finali. Saħħa u dejjem forza Milan.